Tliet surveys li analizzaw dawk li huma l-preferenzi politiċi f'pajjiżna pinġew żewġ xenarji kemm xejn differenti. Dak tal-Malta Today jpoġġi d-distak bejn iż-żewġ partiti għal ftit inqas minn 23,000 favur il-Partit Laburista, filwaqt li dak ta' Vincent Marmara u dak ta' Times jagħtu distak ta' 41,000 u 44,000 rispettivament. L-analista politiku Herman Schiavone jara fattur komuni bejn dawn is-surveys. F'dan l-istadju tard tal-leġislatura, issa li tħabbret l-elezzjoni, meta suppost il-faxxa ta' nies li huma deċiżi u li qed jgħidu li mhux ser jivvutaw tibda nieżla, jidher illi għad baqa' madwar 80,000. 80,000 ruħ illi sallum minkejja li issa tħabbret l-elezzjoni għadhom qed jgħidu illi mhux ser jivvutaw jew addirittura qed jgħidu li ma jafux kif ser jivvutaw. Schiavone spjega kif issa se jkunu l-kampanji elettorali li se jħollu u jorbtu id-destin taż-żewġ partiti. Kollox jista' jinbidel fil-kampanja elettorali. Il-kampanja se tkun determinanti, irridu naraw jekk ukoll din l-elezzjoni u ser tkun waħda fejn it-turnout u allura dawk in-nies illi joħorġu jivvutaw u ser ikun f'livell baxx aktar minn dak li s-soltu nesperjenzaw. Herman Schiavone qal li s-surveys jikkonfermaw li f'din l-elezzjoni il-Partit Nazzjonalista huwa l-underdog u li allura il-mod kif se jwassal il-messaġġ tiegħu fl-4 ġimgħat li ġejjin se jkun kruċjali għar-riżultat aħħari tal-elezzjoni.